F'ġurnata b'Nazzi l-Aġenzija tal-Vittmi tal-Kriminalità flimkien ma' taqsima tal-vjolenza domestika fiħdan il-Korp tal-Pulizija organizzaw ħarġa l-Belt Valletta l-madwar 15-il tifel u tifla li xi ħadd mill-ġenituri tagħhom kienu vittma ta' vjolenza domestika. Ħarġa li servit ta' divertiment ta' tfal li pparteċipaw li barra li laqqathom ma' ħafna karattri popolari magħhom servit ukoll biex il-pulizija f'għajnejn it-tfal ikunu dawk li jqisuhom bħala nies li jagħtu servizz fis-soċjetà u li mhux biex jibżgħu minnhom. L-Aġenzija tal-Vittmi tal-Kriminalità ilha mwaqfa għal dawn l-aħħar sentejn u diġà għenet ma' 3,000 vittma tal-kriminalità, fost dawn ta' sostenn lil vittmi ta' serq, frodi, insulti, teddid u swat li jwassal għal vjolenza fiżika kif ukoll mentali. L-iskop huwa li wara li dawn ikunu għaddew minn din l-esperjenza, l-Aġenzija tibqa' tagħti appoġġ kemm lil vittmi ta' vjolenza domestika kif ukoll dawk li jkunu vittmi ta' reati kriminali oħrajn. One News tkellem mal-Ispettur Silvana Gafa, kap tas-servizzi tal-Aġenzija Vittmi tal-Kriminalità dwar il-ħsieb wara din il-ħarġa għal dawn it-tfal. L-antana huwa li bħala aġenzija li nieħdu ħsieb il-vittmi flimkien mal-Pulizija tad-Domestic Violence. Illum studinna lil diversi persuni illi kellhom kuntatt mal-Pulizija u anke mal-Aġenzija fejn ħanorganizzawlhom attività daqsxejn differenti mhuwiex ir-rol tal-Pulizija jaraw anke l-Pulizija b'mod differenti nkunu aktar qrib tal-persuni b'mod differenti. Fl-aħħar ġimgħat l-Aġenzija tal-Vittmi tal-Kriminalità flimkien mal-Unit tal-Vjolenza Domestika fiħdan il-Korp tal-Pulizija nediet helpline bla ħlas 116 006 li fuqha jista' iċempel kull min jaħseb li huwa vittma ta' xi tip ta' kriminalità.